bħall-oħrajn, xrift inħares ftit mill-gallerija, mal-tempata risqa f'ħakkatajn, napprezzaw u ta' kull-jum għax ta' malajr il-rifnu jqum, il-biri fur, jtiru tjur li jem fil-qalb nosgur, sajetta fil-brazzi blafis, tħoss il-qalbek tiqaf sema gris, ledem miex ħolma verita, sakemm taċċetta li realtà. Kulħadd l-istess u m'hemmx reja u reġina, fl-istess miżin ħatmu aħjar minn ħadd, iċ-ċens fih bimxi darba serjal ilna, ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd, napprezzaw u ta' kull-jum għax ta' malajr il-rifnu jqum, il-biri fur, jtiru tjur li jem fil-qalb noskur, sajetta fil-bnazzi blafis, tħoss il-qalbek tiqaf sema gris, ledem miex ħolma verita, sakemm taċċetta li realtà. Paċi wena jum ġdid sebaħ, wara l-maltemp jiġi l-bnazzi, tama ġdida tfeċqaw salla min iħqalbi ngħidlek grazzi. Ledem miex ħolma verita, sakemm taċċetta li realtà. Vera brava. Janice Manjon tinstab magħna hawnhekk u propju issa l-ewwel darba li deret fuq it-televiżjoni, fuq il-midja soċjali, għażilt il-programm tagħna biex propju tnedi din il-kanzunetta tant speċjali għalik. Kif inti? Jien għallajt, ninsab tajba. Naħseb eċitata wkoll għax pass Eċitata, u kbir. l-ewwel darba qed nagħmel intervista bil-maskla wkoll, qed wkoll. ngħidha. Ifhimni, mhix sitwazzjoni anke meta tkun bil-visor tisma' lilek innifsek, ġifieri qed nisma' lili nnifsi nitkellem. U hija sitwazzjoni li ddum naqra sakemm tidra wkoll. Kollox kienna nadattaw għalih hija normal ġdida. tal-lum. Kliem illi letteralment miktubin dwar ir-realtà tal-lum, sajjetta Eżatti. fil-bnazzi. Eżatti. Ija naħseb it-tieni kanzunetta tiegħi li ktibt li ħriġt tipo għall-pubbliku, però hija l-ewwel kanzunetta tiegħi bil-Malti li ktibt jiena il-kliem tagħha. Ija ovvjament sibt kelli ħafna ċans fej s-soltu nieħu ġurnata off biex immur inkanta, darba ma stajniex ovvjament, allura ddeċidejt li nieħu ġurnata off biex nikteb il-kliem ta' din il-kanzunetta darba, ovvjament fuq li għaddej bħalissa. Sajjetta fil-bnazzi. Jiena personalment affettwatni ħafna għax ix-xogħol qatt ma waqafna għax naħdem fis-settur tal-ikel, tal-frott u l-ħaxix u wholesaling u hekk. Allura bqajna għaddejjin. Ma kienx faċli, issa drajt, issa qisha xejn mhu xejn. Imma naħseb l-ewwel xahrej dejjem kont qisni l-imweror, allura għalhekk qisni ħassejt li bil-fors kelli nikteb din il-kanzunetta għax affettwat lili u fl-istess ħin qed nagħti kuraġġ ukoll lin-nies li qegħdin hawn fiha flimkien għax u diki li int min int x'int, inti x'tagħmel fil-ħajja qed tara x'ġara kulħadd l-istess, speċjalment fejn tidħol is-saħħa tal-bniedem. Għara kemm importanti ġifieri. Apprezzajt ħafna li l-kanzunetta hija bil-Malti.
Mux vera, ħafna drabi anka speċjalment iż-żgħażagħ jippreferu jagħmluha forsi bil-lingwa Ingliża anke minħabba s-suq internazzjonali. Għalissa d-deċidejt, ili diversi snin issa nikteb bil-Malti u noħroġ anke kanzunetti bil-Malti. Ma neskludix li l-qoddim naħdem kanzunetti bl-Ingliż. Għax ili daqsxejn ma naħdem kanzunetti bl-Ingliż, però qatt ma eskludejt forsi bħala kanzunetti oriġinali iva qed naħdem bil-Malti, però meta nkun qed nagħmel affarijiet oħra nkanta wkoll bl-Ingliż, ġifieri. Naħseb il-mużika waħda mill-iktar affarijiet li żammet lil kulħadd maqut ukoll. Fil-bidu kulħadd bdew Italjani famużi għall-mużika fil-gallerijiet u jisu kull pajjiż u mbagħad beda jieħodha. Però kif qalet Stef sabiħ li żammejtu l-lingwa. Jiena waħda minn dawk li vera jiddispjaċini li ż-żgħar normalment il-raġuni tagħhom jgħidulek imma l-Malti fejn nużawh, mhux Malta biss. Speċi qegħdin parti mill-Ewropa mhux daqshekk importanti, imma għandna nkunu vera kburin li naqra ta' pajjiż għandna l-lingwa tagħha u nibżgħu għalih inkompluhom. X'tixtieq isir b'din il-kanzunetta, x'tixtieq li tilħaq? Ovvjament huwa żmien vera opportun. Kienet sfida anke kbira anke l-kantanti kollha jkollna ngħidu li intom waħiltu waqaftu fis-sensa bħalissa m'għandkomx fejn tesponu, m'għandkomx fejn fina tiġijiet, m'għandkomx avvenimenti. Ġifieri din naħseb anke inti meta tiġi biex toħroġ kanzunetta tajt issa jien fejn ħanosponija dil-kanzunetta. Naħseb mhix deċiżjoni faċli, le? Mhix faċli, però kelli diskussjoni twila naħseb. Dis-song kellha toħroġ ħafna qabel, però ħarġet issa ovvjament għax ma stajniex noħorġu qabel, anke kien hemm il-limitations li ħarġu li ma tistax tkun grupp kbir. Di konna 7 min nies meta nħadmet. Kellna limitations tagħna, però konsidrajna kollox u xorta rnexxielna nagħmluha. To be honest, ma stajtx nieqaf inkanta. L-mużika tanti hija xi ħaġa li inħossna ma nistax ngħix mingħajr. Allura xi ħaġa dejjem nipprova qisni nivvinta minn hawn minn hemm. Allura kienet ġo moħħi diġà kien hemm il-mużika lesta tagħha. Just jiena rrid nikteb il-klim tagħha. Okay. Jena għalija, jena kelli naqra kelli naqra preferenzi u kont diġa rajta dal-għodu. L-unika waħda li rajtu vera, bati li Marka li għabejli sinsellim l-ominaw. L-ewel persuna. L-ewel waħda li rajta, ġiviri napprezza ħafna Marka li xil-ħat rajta. U ħat pieċir anka jenu nisma kim dejk najt. Ija l-realtà li qegħdin ngħixu, letteralment fil-li qegħdin ngħixu normali u nieħdu kollox for granted f'daqda sajjetta fil-bnazzi u ħajjitna nqalbet rasa l-isfa sajja fuq. Immaġina forsi tintuża anke għal xi fejna fin jivvintaw xi tip ta' dokumentarju dwar dan jew hekk u jgħidu Ġenis ħarġet il-kanzunetta. Naħseb ħafna. Tikom l-idejat, ara. Tihom l-idejat. Le, għaliex idejat ambizzjużi għandek kieku. Jiena, għaliex le, ma affarijiet sbieħ. X'tixtieq Ġenis? Jamin ovvjali bħalli jixtieq kulħadd narġgħu bdejn ngħixu l-ħajja normali, minti bħala Ġenis, bħala kantanta x'tixtieq? Jiena bħala karriera. Bħala karriera, jiena nixtieq xi darba forsi nimraħ lil min xtutna forsi l qudiem. Dik jien naħseb aspirazzjoni naħseb ta' ħafna kantanti Maltin jiena. Naħseb dik waħda mill-iktar xewqat li għandi. Jiena nawguralek ħafna. U grazzi tal-li għażilt illum ma' Stef biex toħroġ il-kanzunetta. Aħna fil-fatt lajnilkom ukoll, grazzi għal Erika. U x'Erika? Ok. Ngħidilkom hekk ma trijed kellha telaħ. Grazzi għal Erika tal-lajnilkom ukoll fuq Facebook u tkun sabiħ li naħseb jagħmlu share ħalli jkunu jistgħu il-Maltin japprezzaw il-kantanti anke l-sfidi li qegħdin jaffaċċjaw u ngħinuhom. Il-kantanti l-Maltin irridu jkomplu b'xi mod, jiġifieri bħalissa m'għandhomx fejn jitilgħu fuq palk u jkantaw u jiżvogaw. Jiġifieri jekk aħna il-parti żgħira tagħna nitlu nagħmlu share, naggastaw ngħidu la brava, naħseb li jkun ġessa bi ħafna min-naħa tagħna wkoll. Proset sabiħa, u nawguralek ħafna affarijiet sbieħ. Ħafna. Grazzi. Semmejt sabiħa, ikolli ngħid li sabiħa l-oħra tagħna li ma narawha naqra mhux ħażin.